Is-sena 2014 hija l-ewwel waħda fl-aħħar 4 snin li matula kien hemm iktar immigranti li ħallew pajjiżna milli daħlu. Fil-fatt, filwaqt li kien hemm 568 immigranti illegali li daħal f'pajjiżna, kien hemm 579 li jew intbagħtu lura pajjiżhom jew inkella bdew ħajja ġdida fl-Istati Uniti jew xi pajjiż Ewropew. Dan seta' kien possibbli b'ħidma tal-Gvern li filwaqt li baqa' jisħaq għal iktar għajnuna fil-for Ewropej għamel ftehimiet bilaterali ma' pajjiżi bħal Gambja. Bejn is-sena 2005 u s-sena 2013 kienu rilokati medja ta' 250 immigrant fis-sena, in-nofs ta' numru ta' persuni li telqu minn pajjiżna din is-sena. Jekk wieħed jagħti ħarsa lejn il-wasliet fl-aħħar 4 snin, isib li fl-2011 daħlu 1579 immigrant, fl-2012 daħlu 1890 persuna u fl-2013 waslu 2008. Minkejja dan, il-Gvern Malti qiegħed jinsisti għal iktar għajnuna mill-Unjoni Ewropea. Fis-stqarrija tal-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tal-Immigranti intqal li l-Gvern jemmen li min ikun qed jaħrab minn pajjiżu biex isalva ħajtu għandu jsib l-għajnuna tal-Unjoni Ewropea kollha. Il-Ministru Abela qal li l-pass li jmiss huwa li jkun hemm politika nazzjonali dwar is-suġġett li tiġbor fi ħdana x-xogħol li jsir minn diversi ministeri. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju Ewropew Dimitris Avramopoulos sostna li fuq l-aġenda tal-Kummissjoni Ewropea hemm l-immigrazzjoni u din se tkun waħda mill-prijoritajiet ewlenin tiegħu tul l-2015.